L-elezzjoni tal-2008 int mhux suppos kellek terbaħ. X'ħawel. Kellit tiju li kull darba li għandna joqgħod subeħ mal-komodina. Ħaq gondi. Sas 20-30 sen ilu kont mur mara triq u jisparawlek. Kieku kien hemm xi ħaġa ħażina, l-Labour biddilha ilu hemm fil-gvern ma nafx kemm, biddel xi ħaġa, le. U inti battil xi ħadd li waqgħana wiċċna l-art wara dak ix-xogħol, dak l-impenn, dak il-goodwill kollu. Nuża l-espressjoni bl-Ingliż small is beautiful. Provajt ngħidilha l-mara ma jista'. Gidba faħxija, right? Faħxija! JPO jgħid li jura b'ħek l-elezzjoni. Kifini Merkel? Ili ma nkellima. Le mux kifini jizin like how she been. How's Angie? How's Angie? U xinu, froġa, tlab tapologija li għalija tal-żewġ Mirage Jets, armati sa sninom. Qed tirriskjaw li jisplodi, u tajru nofs għalluha minn. Għax għalluha tal-Labour, imma. Li kieku ġon dalli rebaħ l-elezzjoni u saru mexxej tal-Partit Nazzjonista, int kont kun komdu f'partit immexxi minn ġon dalli? Mela, tlaqna?